Iż-żieda fl-inċidenti li qed jinvolvu sewwieqa ta' muturi waslet biex is-sibt filgħaxija numru kbir ta' sewwieqa se jingħaqdu għal dawra bil-muturi b'messaġġ li jkun hemm aktar għarfien dwar is-sigurtà fit-toroq u li r-regolamenti jkunu osservati. Statistika pprovduta mill-Pulizija turi li fl-aħħar 3 snin kien hemm żieda minn sena għall oħra ta' inċidenti li fihom ikunu involuti muturi b'21 persuna jitilfu ħajjithom. Id-dawra hija organizzata minn Two Wheels Foundation Malta, għaqda volontarja impenjata favur is-sigurtà tas-sewwieqa tal-muturi. Tkellimna mal-President tal-Fondazzjoni Tony Gallia dwar l-iskop ta' din id-dawra. Saħna l-intenzjoni tagħna b'dir-rajdi li nġibu awareness li n-numru tan-nies bil-muturi qed jiżdiedu li hemm bżonn dixxilpina min-naħa tal-bikers u hemm bżonn ukoll dixxilpina min-naħa tas-sewwieqa ta' karozzi, trakkijiet, etc. Akkumpanjat mis-Segretarju tal-Fondazzjoni Alan Lini, Tony Gallia għalenna li l-ewwel nies li jridu josservaw ir-regolamenti huma s-sewwieqa tal-muturi nnifishom. Dan għaliex qed ikun hemm wisq inċidenti fejn sewwieqa jkunu għaddejjin veloċità żejda, ikunu qed isuqu b'helmet mhux maqful u jaqbżu karozzi min-naħa ta' ġewwa. Min-naħa l-oħra hemm bżonn li s-sewwieqa ta' karozzi u trakkijiet juru aktar attenzjoni fit-toroq bl-iktar aġir perikolus minn dawn is-sewwieqa u l-użu ta' telefon ċellulari waqt is-sewqan. Ħruġ ta' diesel fit-toroq u materjal li jaqa' mit-trakkijiet għal fuq it-triq minħabba li ma jkunx mod tisew. Tony Gallia qal ukoll li l-liċenzja tal-10 sigħat mhijiex biżżejjed biex wieħed jitgħallem il-ħiliet meħtieġa biex isuq mutur b'mod sigur. U appella lil min jieħu dan il-kors biex ikompli jipprattika l-ħiliet b'mod sigur f'toroq sekondarji qabel ma jmur bl-scooter jew mutur fit-toroq traffikużi. 10 sigħat fuq mutur, anki jekk tagħmel 10 sigħat tirkeb il-mutur under instruction ukoll mhuwiex biżżejjed biex toħroġ fuq it-toroq. Jiena lil dawn in-nies li qed jagħmlu dal-kors nappellalhom li wara li jagħmlu l-10 sigħat jekk jista' jkun joħorġu fit-toroq back streets u jitalmu daqsxejn kif isuq il-mutur, hill starts u affarijiet qabel ma jħorġu fit-toroq biżi għax hemm danger kbir tal-inesperjenza. Din hija t-tieni edizzjoni tal-Bike Awareness Ride. L-edizzjoni ta' din is-sena se titlaq mill-parkeġġ tal-Luxol is-sibt fis-7:30 ta' filgħaxija.